Wara nofsinhar tajjeb lilkom illi qegħdin issegwu dan il-live post-match reaction ftit mumenti wara tmiem il-logħba bejn Al-Nassr u Inter, logħba illi intemmet fi draw ta' 1-1 kienet logħba li nistgħu ngħidu hekk jien ma ddejjaqtx nara l-inqas rajna Inter offensiva, Inter li dejjem trid, Inter li wkoll l-azzjonijiet eh, bdew jikkreawhom u fost il-talking points nistgħu naqbdu fuq din il-logħba deċidejt li naqbad mal-gowl ta' Frattesi, għalhekk ukoll fil-fatt għamilt it-titlu Frattesi jiftaħ il-pontijiet kien gowl mill-isbaħ tal-midfielder Taljan ex Sassuolo li ġie minn Costa Dumfries ftit mumenti qabel tmiem l-ewwel taqsima. Insomma nfakkarkom li min jixtieq jgħaddi xi kummenti bħalma diġà qed nara feel free li tressquhom fuq il-sezzjoni li għandna miftuħa tal-kummenti. Kien gowl sabiħ gowl bir-ras, gowl tajjeb ta' Frattesi konna qegħdin ngħidu illi wkoll bih morna għal wieħed dan era għaliex l-Arab fetħu l-iskor permezz ta' punt jekk l-isem tal-attakkant tal-plejer ftakartu tajjeb għalkemm biex konna ngħidu hekk l-Arbi kien iffortunat li rnexxielu jeleb in-nasba tal-offside tagħna u sab il-Filip Stankovic biex eventwalment jelbu. Filip Stankovic illum ukoll rajni ħiġib ġis saves tajbin qed nara diġà wkoll xi kummenti qed jenxwieqeb Antonello għandna bżonn goaler żgur m'iniex ħanidħol fuq transfer market issa il għaliex nikkonċentrizzat fuq il-logħba fuq hekk se nitkellmu fi programm ieħor li ħajkonna dalwaqt. Biss l-aħħar aħbarijiet li nkun nista' ngħid huwa li l-Bayern se jtuna l-Sommer once illi dawn isibu goaler. Ma fuq il-transfer market nitkellmu darba oħra. Kumment li naqbel ħafna miegħu huwa dak li għal Glenn Caruana li Korea lanqas bir-rispett kollu lejn kulħadd għat-challenge li jkunu tajjeb. Imma biex nkun onest marak naħseb li Korea nafu ristorant ewlieni ġo ta' sliema Arġentin li qed ifittex xi chefs forsi jista' jitfa' s-CV hemmhekk ma nafx meta se neħilsu minnu dan il-plejer. Dumfries ġabar triumfu bil-kurz li ta' fil-gow ta' draw il għaliex ħin minnhom lil dawk kont qiegħed nara l-logħba magħhom l-ewwel Interclub Malta bdejt ngħidilhom Dumfries u Korea għarmu iżda dak l-assist naħseb illi l-Olandiż parzjalment ġabar ġieħu u mbagħad fit-tieni taqsima rajna s-soltu ġirandola ta' sostituzzjonijiet. Lautaro telef ballun ikraħellu biex nkunu għedna kollox. Dak mhuwiex ballun illi jintilef għalkemm vera it's just a friendly kif qed jgħidilna Brady. Biss minkejja kollox Brady, xorta waħda rridu nagħtu l-opinjoni tagħna fuq dak li nkunu rajna l-inqas matul il-logħba ta' ħbiberija illi hemm ħafna punti pożittivi. Sensi kellu ftit mumenti tajbin ukoll bil-ballun u anki l-Kolombjan illi ta' żewġ crosses tajbin u mbagħad binqisu der li weġġa' naturalment nisperaw illi m'għandu xejn biss milli nistgħu ngħidu fuq din logħba kellna ħafna punti pożittivi illi fuqhom Simone Inzaghi jista' jkompli jibni bit-tama li inkomplu nsaħħu fejn hemm bżonn. Nerġa' ngħidilkom li fuq hekk se nitkellmu fuq transfer market iżid il quddiem. Il-logħba li jmiss tal-Inter issa sejra tkun kontra il-Paris Saint-Germain nhar it-tlieta li ġej għal ħabta ta' nofsinhar u 20 ukoll it-tieni logħba li ħanilagħbu ġewwa l-Ġappun, logħba li wkoll l-Interclub Malta ser ikun qed juri live għal min jingħaqad magħna u jiġi jara l-logħba hemmhekk.
Eh, biex imbagħad minn hemm l-aħħar logħba tkun dik sissa għall-inqas ma' Red Bull Salzburg fid-9 ta' Awwissu l-aħħar logħba ta' ħbiberija u jiena nemmen li bejn Salzburg u l-Monza xi logħba oħra ta' ħbiberija ikollna. Kummenti finali fuq Inter għandna ser naħseb illi iva ġejna draw imma bħala performance jiena naqbel illi kienet performance tajba, kif qalet Jen Xwiereb ma rridux nitilfu ċansis, però nemmen illi għatfadal biżżejjed ħin biex Simone Inzaghi u l-istaff tiegħu jaħdem fuqha. Jiena għalissa ser nqaf hawnhekk, infakkarkom ukoll biex tidħlu fuq il-YouTube channel tagħna tafsu li dik is-subscribe ħalli nkomplu nkabru wkoll il-familja ta' YouTube hemmhekk ukoll biex anke jekk titilfu il-video fuq Facebook Live tkunu tistgħu tilqu proħ mill-ewwel fuq il-YouTube channel tagħna. Jiena nerġa' narakom nhar il-Ħadd għall-ħabta tal-5 l-5 u kwart wara l-Grand Prix tal-Belġju għall-analiżi appuntu telli għal ħajkolna fi Spa-Francorchamps. Nisperaw li il-McLaren inkomplu fejn ħallejna fl-Ungerija mill-bqija fejn jidħlu l-logħbi tal-Inter wara Inter PSG nerġa' nidħol biex ngħid tiegħi fuq dak kollu illi se nkunu rajna f'din it-tieni logħba fil-Ġappun. Għalissa jiena naqaf hawnhekk, ħudu ħsieb il-komplementar tajba u sempre Forza Inter.